Il-Maġistrat Donatella Frendo Di Mecchi rtirat mis-smieħ tal-kumpilazzjoni tax-xhieda dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia wara li tqajmu dubji mill-imparzjalità tagħha minħabba kuntatti li setgħu saru mal-qraba tagħha. Il-ħamis filgħodu kellu jibda smieħ tal-provi tal-akkużi miġjuba kontra l-aħwa Alfred u George De Giorgio magħrufin bħala l-Fulu ċ-Ċiniż u Vince Muscat magħruf bħala l-Koħħu. F'dan l-istadju, il-Maġistrat tisma' l-evidenza li għandha l-Pulizija kontra l-akkużati u tiddeċiedi jekk hemmx biżżejjed evidenza biex jgħaddu ġuri. It-tliet irġiel li jinsabu mixlija li fis-16 ta' Ottubru li għadda qatlu lil blogger Daphne Caruana Galizia permezz ta' bomba fil-karozza tagħha fil-bidnija. Kienet il-Maġistrat Frendo Di Mecchi li fil-bidu tas-seduta ddikjarat li fil-bidu ta' snin 80 kienet fil-klassi ma' oħt Caruana Galizia qalet li minn dak iż-żmien l-hawn il-kuntatt bejnietom kien biss ta' skambju ta' awguri jew ta' kondoljanzi. Fost l-aħħar kuntatti bejn iż-żewġ partijiet kien l-iskambju ta' kondoljanzi ta' żewġ membri tal-familji li seħħ fl-istess żmien. Intqal ukoll li l-Maġistrat batet il-kondoljanzi tagħha lill-oħt Caruana Galizia mal-mewt ta' Daphne Caruana Galizia. Kien hawn li tliet akkużati li deru kalmi għall-aħħar fl-awla talbu għall-bidla fil-Maġistrat permezz tal-avukati tagħhom. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispetturi Kitar Noker Zara li kienet rappreżentata mill-avukat Filip Gallia Farrugia mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali oġġezzjonat għat-talba. Dan għax l-oġġezzjonijiet imqajma mill-akkużati ma kinux sanzjonati bil-liġi. Fil-fatt il-Maġistrat Frendo Di Mecchi qalet li minkejja li legalment ma kienitx obbligata li tiddikjara li batet kondoljanzi lill-oħt il-vittma hija xorta ħasset li kellha tagħmel it-tali dikjarazzjoni. L-avukat Teris Komodini Kakija li qed tidher għall-familja Caruana Galizia qablet mal-prosekuzzjoni u qalet li Caruana Galizia kienet persuna pubblika u għalhekk diffiċli li b'xi mod jew ieħor ma jkunx hemm xi tip ta' konnessjonijiet. Fil-bidu tas-seduta li bdiet għall-ħabta tad-disa, il-Maġistrat qalet lill-akkużati li biex jitħares il-proċess ġudizzjarju kien fl-interess tagħhom li jkollhom avukat kull wieħed. Huma ġew assenjati żewġ avukati tal-għajnuna legali oħra bl-avukat Martin Fenek jidher għal Vince Muscat, Francina Bela għal Alfred De Giorgio u Benjamin Valencia għal George De Giorgio. Wara li rtirat mill-awla l madwar sagħtejn il-Maġistrat Frendo Di Mecchi ddeċidiet li tirrikuża lilha nnifisha għax qalet li l-ġustizzja trid tidher li qed issir u minħabba id-dubji li tqajmu dwar l-imparzjalità tagħha għażlet li tirtira mill-każ. Fid-dawl ta' dan il-qorti trid taħtar maġistrat ġdid biex ikun jista' jibda jisma' l-kumpilazzjoni tal-evidenza kontra l-akkużati li twasslu fil-bini tal-qorti mill-faċilità korrettiva ta' Kordin taħt sigurtà stretta ta' uffiċjali tal-Korp tal-Pulizija flimkien ma' dawk mill-faċilità korrettiva ta' Kordin. Huma ġew eskortati f'awla numru 14 li kienet mimlija saruhom ma' bin-nies fosthom il-qraba tal-vittma. La darba jiġi assenjat maġistrat ġdid tkun tista' tibda mill-bidu l-kumpilazzjoni tax-xhieda hekk kif il-ġimgħa d-dieħla kien ippjanat li jiġdu l-esperti barranin li għenu fl-investigazzjonijiet brabta ma' dan il-każ.